Aġeb. ġibitlu ir-rebħa il-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu f'għajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedelta tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil-mulej fl-art kollha, infexxu flana ifirħu u għannu. Għannu lil-mulej biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana. Bit-trombi u bid-daq ta' trumbetti, għajtu bil-ferħ qudiem il-mulej is-sultan. ħajrijiet il-baħar u kull ma fih, id-dinja u kull ma jammar fija. ħajċabċbu ix-xmajjar idejhom u l-muntanji fl-imkien jgħajtu bil-ferħ. Qudiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art. U jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan. Qarim il-ktieb tal-erf. Tallimt l-erf bla ebda fema ħażina u t-talim li ħadd m'għandix soba ngħaddih lill-oħrajn. Ma rridx naħbil għana tiegħu u teżor blaqieħ għal bnedmejn u dawk kollha li jiksbu lilu jiksbu wkoll il-ħbiberija ta' Alla għax minħabba d-doni tat-talim isiru joġbuh. Il-erf tal-qaddisin ixandruh il-popli. L-erf tal-qaddisin ixandruh il-popli. U l-Knisja ittenni it-tifħir tagħhom. Ixandruh il-popli. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. L-erf tal-qaddisin ixandruh il-popli. Il-bnedmin bil-aqal ikollhom fuqhom dija bħal dik tas-sema u dawk li jkunu waslu l-ħafna fis-sewwa ikunu jiddu bħal kwika bħal dejjem ta' dejjem. Namlu s-sinjal tas-salib. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex iżuru jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wiegħed fl-imoddi b'fom il-profeti qaddisin tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lill-Abraham missierna li jagħtina. Li baħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija quddiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-aktar oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li batilna mill-loli iż-żjara tax-xemx tila. Ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien il-bnedmin bil-aqal ikollhom fuqhom dija bħal dik tas-sema u dawk li jkunu waslu l-ħafna fis-sewwa ikunu jiddu bħal kwiekeb għal dejjem ta' dejjem. Kristu u r-raj it-tajjeb li ta' ħajtu għannaġġ tiegħu. Inroddulu ħajru fiċ-ċokon tagħna nitolbuh u ngħidulu. Ira il-poplu tiegħek mulej. Kristu inti jogħġbok tqiegħed fil-Knisja tiegħek, raja qaddisin bħala eżempju tat-tieba u l-imħabba tiegħek. Ibqa' uri l-ħniena tiegħek magħna brajja bħalhom. Inti għadek taqdi l-uffiċċju ta' raj spiritwali permezz ta' dawk li tqiegħed fismek fuq il-merħla tiegħek. Żommna dejjem fit-triq it-tajba taħt il-ħarsien tal-mexxejja tagħna. Bil-qaddisin tiegħek li fidejhom tafda il-popli
turina lilek innifsek bħala t-tabib tar-ruħ u tal-ġisem. Kompli fina bla eda il-Ministeru tal-Ħajja u l-Qdusija. Inti tipprovdi bnedmin qaddisa biex jiraw il-merħla tiegħek bil-għaqal u bl-imħabba. Xerret id-doni tiegħek fuq ir-rajja spiritwali tagħna f'dawn il-gżejjer biex jarfu jqazzuna. Ejjew nitolbu kif għallimna l-mulej innifsu u ngħidu Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. O Alla, inti tajtna lis-saċerdot San Ġwan tas-Salib b'eżempju mill-isbaħ taċ-ċaħda sħiħa tagħna nfusna u ta' mħabba kbira għas-salib. Għamel li ngħixu dejjem bħalu biex naslu li narawk wiċċ imbuċ fis-sebħ tiegħek ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li u Alla u li miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erwieħ tal-familja Xwiereb. Llum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Ġwan tas-Salib, saċerdot duttur tal-Knisja. Kienu li flimkien ma' Santa Teresa ħadem biex għamel ir-riforma fl-ordni Karmelitan. Ejjew nitolbu il-mulej Alla biex bl-interċessjoni ta' San Ġwan tas-Salib narfu aħna wkoll nilqgħu is-salib ta' Kristu. Is-salib ta' Kristu min jaqqat id-batijiet tiegħu ma' dawk ta' Kristu hemmhekk hemm is-salvazzjoni. Is-salib għan-Nisrani mhuwiex is-saħta imma huwa l-barka. Huwa turija tal-imħabba ta' Alla. Għalhekk Kristu ġej fostna biex jitabba bil-fraġilità tagħna. Imma mbagħad ikun għalina l-awtur tas-salvazzjoni tagħna. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, intajtna lis-saċerdot San Ġwan tas-Salib, b'eżempju mill-isbaħ taċ-ċaħda sħiħa tagħna infusna u ta' mħabba kbira għas-salib. Għamil li ngħixu dejjem bħalu biex naslu li narawk wiċċ imwiċċ fil-glorja tiegħek ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Jiena l-mulej m'hemmx ieħor ħliefi. Jiena sawwart id-dawl u ħlaqt id-dlam. Jien nagħmel ir-risq u noħloq id-deni. Jiena l-mulej li nagħmel dan kollu. Katru smewit mill-loli u jraxxax isħab bil-ġustizzja. Tinfetaħ l-art u tinbet is-salvazzjoni u tinbet magħha il-ġustizzja. Jiena l-mulej jiena ħlaqta. Għax dan jgħid il-mulej li ħalaq is-smewit u li hu tassew Alla li sawwa l-art għamilha u wettaqa. Ma ħalaqix għall-baħ, sawwara biex jagħmlu fija. Jiena hu l-mulej m'hemm ħadd ħliefi, mhux jien il-mulej u ma hemm ebda ħadd ħliefi. Alla ġustu Salvatur, ma hemm ħadd tajri. Duru lejja mill-ġdid, truf kollha tal-art, u intom tkunu salvi. Għax jien hu Alla u ma hemm ħadd ħliefi. Bija nnifsi ħlift minn fommi ħarġet il-ġustizzja u l-kelma ma terġax lura għax qudiemi titlewa kull irkoppa bija jaħlef kull il-sin. Għalija għad jgħidu fil-mulej waħdu hemm il-ħaq u l-qawwa. Għandu għad jiġu kollha mistħija daw kollha li nkurlaw għalih. Fil-mulej issib il-ġustizzja u jiftaħar in-nisel kollu ta' Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Katru smewit mill-loli u jraxxax isħab il-ġustizzja. Mewit mill-loli u jraxxax isħab il-ġustizzja. Ħanisma xi jgħid Alla, il-mulej islim xandar, ripi tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jagħmmar is-seb fartna. Katru smewiet mill-loli u jraxxax isħab il-ġustizzja. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u islim jitbewsu, il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Katru smewiet mill-loli u jraxxax isħab il-ġustizzja. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u wartna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u slim fuq il-passi tiegħu. Mill-loli u jraxxax isħab il-ġustizzja. Olli leħnek bil-qawwa kollha, int li tagħti l-aħbar it-tajba. Hawn hu sidi l-mulej li ġej bil-qawwa. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu Ġwanni sejjaħ tnejn mid-dixxipli tiegħu u bagħthom għand il-mulej biex jistaqsuh. Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħadd ieħor. Kif dawk it-tnejn waslu ħadejh qalulu, Ġwanni l-Battista bagħtna għandek biex nistaqsuk. Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħadd ieħor. Dak il-ħin stess, Ġesu fejjaq ħafna nies mill-mart, mid-dbatijiet u mill-ispirti l-ħżiena u lil bosta ħomja oġbu jagħtihom id-dawl. Imbagħad wieġeb u qalilhom: Morru għatu lil Ġwanni l-aħbar ta' dak li rajtu u smajtu, kif l-omja qegħdin jaraw, it-sopop jimxu, il-lebrużi jifiequ, it-torox jisimgħu, il-mejtin iqumu u kif il-bxara tajba qiegħda tixxandar lill-fqar. Ħini ju min ma jitfixkielx minħabba fija. Il-kelma tal-mulej. L-Evanġelu tal-lum huwa l-Evanġelu li jismajna anke l-ħadd li għadda eżjes. Nistgħu ngħidu li hemm żewġ interpretazzjonijiet interessanti dwar din il-mistoqsija li jagħmel Ġwanni. Ma ninsewx li Ġwanni qiegħed fil-ħabs. U Ġwanni kienu
il-profeta li ħabbar, anzi, mhux biss li ħabbru, imma kif ngħidu anke fil-prefazzju, it-tieni prefazzju tal-Avvent, ħabbru u wurieħ meta wasal. U allura forsi aħna nistgħu nistaqsu imma għalfejn jagħmel din il-mistoqsija mela ma kienx ċert. Morru staqsuh u għejdulu inti huwa dak li għandu jiġi jew irridu nistennew il-ħadd ieħor. U l-ewwel possibilità tista' tkun propju f'din, iva, fil-mument fejn Ġwanni kien qiegħed isofri propju minħabba Kristu, jidħol anke fi kriżi tal-fidi. U jiddubita, jibda jistaqsi, imma tgħidu. U biex ikun ċert, biex iserraħ moħħu, jibgħat il dawn iż-żewġ dixxiep li jistaqsu jekk hux il-mulej, jekk huwiex il-Messija. L-ewwel ħaġa din tgħallimna eżies li jiddubji ma jiġux biex ifixkluna, imma jiġu fil-ħajja spiritwali tagħna biex iġaluna infittxu aktar. Nistaqsi, infittex. Ara ma taħsbux, xi kultant hekk ningwita nara xi persuni għax jgħidlek għax jien qed ikolli dubji, ma tinkwitax, dawk mhux qegħdin hemm biex ifixkluk. Imma qegħdin hemm biex inti issa tistaqsi u tkompli tfittex. Dik hija l-ewwel interpretazzjoni li nistgħu nagħtu. Propju anke fuq dan anke l-Papa tkellem nhar il-ħadd li għadda. Interpretazzjoni oħra hija li kif kienu jagħmlu ħafna mill-profeti meta kienu jintebħu li l-ħajja tagħhom waslet biex tintemm, li l-missjoni tagħhom dik li jitkellmu u jħejju l-poplu għal Kristu waslet kif għamel Ġwanni biex tispiċċa. Allura dawk li kienu miegħu jgħidilhom ċarru tont, tfittxux lili, imma morru għandu. U jpoġġu din il-mistoqsija fuq dawn id-dixxiepli u Ġwanni b'dan il-mod qiegħed ukoll il dawn il-persuni jibgħatu mand Kristu, mhux għandu. U din tista' tiġrilna wkoll lilna. Ħafna drabi aħna jista' jkolli nintrabtu anke ma' persuna, anke fil-ħajja pastorali, persuna li jgħinitek, imma fl-aħħar mill-aħħar jien m'għandix infittex il-wiċċ tal-persuna, aħna għandna nfittxu l-kol kemm aħna il-wiċċ ta' Kristu. U kif inhi r-risposta? Infatti Kristu jagħti risposta tas-sew sabiħa. Kristu r-risposta ma jagħtihiex bil-kliem, ma jgħidilhomx iva jenow, imma jgħidilhom ejdu u ħabbru dak li qegħdin taraw. Ilhom jaraw id-dawl. Huwa Kristu nnifsu li hu stess qal jiena id-dawl tad-dinja. It-torox jisimgħu x'qegħdin jisimgħu? Qegħdin jisimgħu il-kelma ta' Alla. Il-kelma ta' Alla tiġi imfaħra, imwasla lil kulħadd, imxandra ma' kull imkien. Ejjew nitolbu l-mulej jagħtina din il-grazzja eżies. Li l-kelma ta' Alla lilna tiftħilna għajnejna biex narawh preżenti fil-ħajja tagħna. Li l-kelma ta' Alla tiftħilna widnejna biex il-kelma li nisimgħu mhux minn widna tidħol minn l-oħra toħroġ, imma tkun il-kelma tas-sew li tmexxina li fuqha nieħdu d-deċiżjonijiet tal-ħajja. Għax ħafna drabi nagħtu widen aktar il-kelma ta' bniedem mill-kelma ta' Alla. Nitolbu lill-Alla l-Missier li ġej jiżurna biex aħna wkoll nimtlew bil-ferħ u nħallu l-kelmtu iddawwal il-ħajja tagħna.
nejdu flimkien ejja mulej Ġesu. Biex il-Knisja bil-għajnuna tal-Ispirtu tkompli tassew twassal il-ferħ tal-Evanġelju lil-bnedmin kollha nitolbu. Biex kull bniedem jiġġedded il-mentalità tiegħu dwar il-ħolqien li huwa sinjal tal-barka tiegħek li tmexxi d-dinja bil-verità u bil-ġustizzja nitolbu. Nitolbu biex ikollna ħniena lejn il-membri morda u batuti tal-komunità tagħna biex induru bihom u nuruhom l-imħabba tagħna nitolbu. Għalina il-koll hawn miġbura biex fuq l-eżempju ta' Omna Marija nintebħu tassew bl-imħabba u bħal Marija narfu nistaqsu xirit minna il-mulej nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbit tagħna. Ejja mulej u ġeddet l-ġubijiet ta' mħabtek mal-umiltà bilaċċ għall-verità u l-ġustizzja int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox ilqa l-offerti li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' San Ġwan tas-Salib biex bil-ħajja tagħna tkun taqbel ma' dak li titlob minna il-misteru tal-fidwa li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna il-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Lilu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-Om Verġni stennitu bl-akbar għożża, Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u wurieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda għaddejs. Għaddejs tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalhekk li tolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam
tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jxirrita għalikom għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqaddsom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja minn għalina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdejt kelmu. Ġisem ta' Kristi ħarisni.
Il-mulej ġifina ma ddawwarx. Semaħħa t-talba tagħna. Ejjew għalek ħuti aħna mill-fond ta' qalbna fiskiet nirringrazzjaw il-mulej għal preżenza tiegħu magħna. Infaħruh. Nitolbu. U Alla, int San Ġwan tas-Salib u rejtna b'mod tal-aġeb xi jfisser għalina il-misteru tas-salib ta' ibnek. Fit-tiba tiegħek katina li bil-qawwa tas-sagrifiċċju li jiċċelebrajna inkunu fidili fir-rabta tagħna ma' Kristu u naħdmu fil-Knisja għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Siedna. Fakkarkom li għada il-ħamis tibda in-novena tal-miliet hawnhekk issir fil-quddiesa tas-6:30 ta' filgħaxija. Ngħidu flimkien 3 Avamarijiet biex hekk il-Madonna tenna tassew inħejju ruħna għal miġġa ta' Kristu fostna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Marru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.